L-għodwa tajba lil kulħadd u fuq kollox awguri u l-miliet it-tajjeb. Illum il-ħamis 25 ta' Diċembru nilqawkom għal quddiesa tas-solennità tal-miliet immexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna ġewwa l-Kattidral ta' San Pawl fl-Imdina bis-sem tal-Kapitlu Metropolitan. B'mod speċjali llum nitolbu lil Missier Ħanin sabiex jgħinna nħallu lil Ġesu Bambin jitwieled fil-qalb u l-ħajja tagħna sabiex niċċelebraw din it-tifkira qaddisa ta' twelid tal-Messija b'ħafna ferħ ma' kulħadd tul is-sena kollha. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom u l-miliet it-tajjeb lilkom u
il-parroċċa kollha tal-Imdina għalkemm maħniex ħafna, imma nawguraw xulxin il-miliet ħini u b'mod speċjali l dawk kollha li qegħdin jisegwuna permezz tal-pjattaformi diġitali, permezz ta' TVM, nawgura lil kulħadd miliet qaddis u ħini. San George Prek għallimna ngħidulu għandi bżonnok. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Ejjew nitolbu l-grazzja li aħna nifmu li għandna bżonn il-ħnina tiegħu, l-imħabba tiegħu. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
nitolbu. U Alla jien b'mod tal-għaġeb ħlaqt il-bniedem fil-kobor tiegħu u b'għaġeb akbar ġeddidtu wara li waqa'. Għamel innissieħbu ma' Kristu fin-natura tiegħu ta' Alla, kif hu oġbu jieħu sehem magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. U li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Araw, il-mulej samma leħnu satru fl-art. Għajdu lil-bint Sion, araħ, ġej is-Salvatur tiegħek. Araħ bil-prezz fidu u l-ħlas qudiemu. U jibdew jsejħulhom poplu qaddis, il-mifdijin tal-mulej. U lilek jsejħulek l-infittxija, il-belt qatt abbandonata, il-kelma tal-mulej. biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-rambi u bid
Tini qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Titu. Aziz, meta feġġet it-tieba ta' Alla, is-Salvatur tagħna u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin u salvana bil-ħasil ta' twelid ġdid u tiġdid tal-Ispirtu Santu. Mhux minħabba l-opri tajba li stajna għamilna aħna, iżda minħabba l-ħnina tiegħu. Dan l-Ispirtu u xerdu bil-kotra fuqna b'Ġesu Kristu, is-Salvatur tagħna, biex bis-saħħa tal-grazzja tiegħu nitqazzu u nsiru werrieta tal-ħajja ta' dejjem, skont it-tama li għandna. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta mbagħad l-anġli ħallewhom u telgħu is-sema, ir-rajja bdew jgħidu lil xulxin: ejjew immorru Betlehem ħanaraw x'ġara kif għarrafna l-mulej. Marru mela jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija minduda f'maxtura. Kif raw dan, bdew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija. U kull min semagħhom baqa' mistaġeb dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tos f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejnha u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura, isebħu jfaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien qalilhom. Il-kelma tal-mulej. L-Apostlu missierna jipprova jispjega dan il-misteru kbir li qegħdin niċċelebraw illum. U nixtieq nofri riflessjoni qasira fuq dak li jgħid l-Apostlu missierna. Meta jispjegalna li fil-misteru kbir tal-miliet feġġet it-tjieba ta' Alla. L-imħabba tiegħu għall-bnedmin, is-salvazzjoni tiegħu, it-tiġdid tal-Ispiritu Santu.
il-ħnina tiegħu, il-grazzja tiegħu, il-ħajja u t-tama. Jekk iridu niġbru fil-qosor l-esperjenza tal-miliet, tajjeb nieqfu fuq dawn il-valuri sbieħ li semmi l-Apostlu Missierna San Pawl meta jikteb lil dixxiplu żagħżugħ li kien jismu Titu. Pawlu qiegħed jitkellem fix-xuħija tiegħu x'aktarx fil-ħabs fejn kien Ruma, imma it-tama tiegħu f'Ġesu ma tonqosx. Ħafna drabi meta naħsbu li tteħdilna kollox insibu libertà kbira. Imma nitolbu li f'dak il-mumenti tibqa' fina x-xrara tal-imħabba li għandu Alla għalina. Għax illum fil-miliet aħna nħarsu lejn it-tarbija, ejjew nifhmu li f'dik it-tarbija ċkejkna vulnerabbli mingħajr qawwa umana u umli u ġwejda, dipendenti totalment fuq il-ġenituri tagħha. Dik it-tarbija ta' Betlem feġġet it-tjieba ta' Alla li ma jħabbatx fuq il-qbieb ta' qalbna bil-vjolenza imma bil-ħlewwa. Il-proposta tiegħu tħallina liberi ngħidu le, imma meta ngħidu iva u niftħu l-qalb tagħna għalih insibu libertà kbira, il-ħajja tiskopri toma sabiħa. Fi kliem ieħor minkejja d-djufija tagħna nibdew ngħixu l-ġenna minn issa. U għalhekk illum nitolbuh li bil-ħarsa ħanina tiegħu isaffina minn kull hemm il-kun rabja, minn dak kollu li ibedna minnu u li nilqgħu it-tjieba tiegħu, l-imħabba tiegħu, il-ħniena tiegħu. Wara kollox hu ġie salvana billi jkun wieħed minna. U meta nħarsu lejn din it-tarbija fil-maxtura ta' Betlem, nirrealizzaw li l-kol kemm aħna għandna stedina. Stedina. Mhux bil-fors taċċetta, stedina. Li nersqu lejh, li ngħidulu b'umiltà ma' b'realiżmu li għandna bżonnu. Il-kelma tiegħu hija kelma ta' paċi, ta' mħabba, ta' solidarjetà. Waqt li nawguraw li xulxin il-miliet it-tajjeb, jew nawguraw li aħna jkollna dawn is-sentimenti u din l-esperjenza li meta naħsbu f'Alla ma naħsbux fil-biża' jew fir-rabja, imma fil-ħarsa ħelwa ta' tarbija, fit-tjieba tiegħu, fil-ħniena tiegħu. Illum meta nitolbu l-kredu minnhom infakru li l-iben Alla sar bniedem. Nistidinkom dak il-mument nieqfu ftit u arkubtejna nagħmlu sinjal ta' adorazzjoni għal dan il-misteru kbir li qegħdin niċċelebraw. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem.
salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuħ, u fi telet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, jumu mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fomm il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fil-jum ta' twelid ta' Ġesu jew niftakru fil-mama tiegħu Marija u nitolbu li tinterċedi għalina biex ikonna l-paċi, is-saħħa u l-ħniena. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
ilqamu lejdin l-offerta li qegħdin nagħmlulek fil-festa solenni tal-lum. Bija int warrab tal-kollox il-kollha tiegħek minn fuqna u rġajt ħabbibna miegħek u bija wkoll aħna natuk qima perfetta bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna daw il-ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw. Bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xems sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata lina ħal-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi radlek il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan un misteru tal-fili. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek f'dina u tal-qawmin u tluq glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. Bratti l-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex ikun nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostlu l-Martri Glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Leone, l-Isqof tagħna Charles, l-isfiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba, it-talbu x-xewqata dil-familja li rinta tinġabar madwarek, qader missier ħanin li l-uliedek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fl-ismowiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba li nagħtihak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
Dan u l-ħaruf talla. Dan u li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Nitolbu. Għamilu Alla ħanin li s-Salvatur tad-dinja imwielet illum bħalma għamilna u li t-tiek ekku kol jatina l-ħajja ta' dejjem u li għaxu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. I'd like to greet all our English-speaking guests and wish you a very blessed and happy Christmas. U lilkom il-koll, eżis ħuti Maltin u Għawċin, nawguralkom il-qalb. Aħna ngħidu l-festi tajba, il-festi tal-ħnina ta' Alla għalina, il-miliet it-tajjeb lilkom. U niftakru wkoll f'dawk ħutna li f'dawn iż-żminijiet ma jkollhomx aptit ħafna xalar għaliex forsi għaddejjin mumenti jibes fil-ħajja jew qed jibku xi ħadd li ħallina f'dawn l-aħħar xhur. Niftakru fihom ukoll. Imma ma ninsew qatt li l-faraġ ta' Ġesu m'għandux jaqsam max-xalar tad-dinja. Imma huwa paċi u għena u faraġ. Infakkarkom li fit-28 ta' dan ix-xahar ikun il-ħadd li ġej fis-6 ta' filgħaxija hawnhekk fil-Katidral tal-Imdina nikkonkludu s-sena tal-Ġublew. Għalhekk nistidinkom li flimkien nagħmlu dan l-att li fih inġeddu it-tama tagħna fil-ħnina ta' Alla. Il-Ġublew jispiċċa imma l-ħnina ta' Alla hija l-dejjem u din l-aħbar tajba li għandna bżonn li ħnina ta' Alla mhux tal-kalendarju imma għal dejjem. Il-mulej magħkom. Alla tiba bla tarf li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu keċċa d-lamijiet tad-dinja u bit-twelid glorjus tiegħu dawwal dan il-jum qaddis ikeċċi minkom id-dlamijiet tal-ħażen u jimla qlubkom bid-dawl tal-qdusija. U li permezz ta' anġlu mela birfeħ lir-rajja bl-aħbar ta' twelid tas-Salvatur tagħna ifawwal lilkom ukoll bilena u jibatkom ix-xandru l-Evanġelju tiegħu. U li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu għaqqat il-ħwejjeġ tal-art ma' dawk tas-sema jimlikom bis-sliem u jsaħħaħ ir-rieda tajba tagħkom u jseħibkom fil-ġid tal-Knisja tas-sema. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Grazzi tal-li naqattu u ċelebrajtu magħna dan il-jum qaddis. Ta' min jgħid li bħallum id-Djoċesi Maltija permezz tal-Caritas tieħu ħsieb tiġbor flimkien mal-500 persuna
ġewwa l-kurja tal-Arċisqof fil-Furjana, persuni li jafu jqattaw dan il-jum ta' ferħ waħidhom jew f'solitudni kbira. Il-Knisja f'Malta tieħu ħsieb ukoll tqassam u twassal ikliet lil madwar 400 familja li jinsabu f'xifer il-faqar. Dan huwa l-mod kif id-Djoċesi Maltija bil-għajnuna ta' mijiet ta' voluntiera tiċċelebra dan il-ferħ ta' Ġesu Bambin ma' dawk li dan il-jum jaf ifisser jum ta' dieqa jew sofferenza. Fl-aħħar nett, infakkarkom li l-ħadd li ġej il-Knisja f'Malta tiċċelebra elu il-Ġublew tat-Tama b'quddiesa ċċelebrata mill-Arċisqof Charles Cicluna. Kulħadd mistieden jattendi fil-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina fis-6 ta' filgħaxija. Nawgurawlkom minn qalbna il-miliet it-tajjeb. Kif qal il-Papa Ljun, ejja nħallu l-ħlewwa tal-Bambin Ġesu iddawwa l-ħajjitna. Insellmilkom.